Il-Pulizija ddieħlet tfittxija intensiva żewġt irġiel li tlieta filgħodu allegatament wettqu f'kemm trozza salib, attentat ta' serqa u hold-up minn ħanut fit-Triq Abate Rigord f'Xbiex. Il-Pulizija qalet li kienu għall-ħabta ta' 8-10 ta' filgħodu li raġel mgħammad u armat b'sikina twila daħal fil-ħanut u talab għall-flus lill-kaxxiera, mara ta' 43 sena mill-Belt. Filmati minn kameras ta' CCTV li kiseb One News juru lil ħallil li x'aktarx huwa Malti jidħol fil-ħanut bis-sikina f'idu u beda jeddet lil mara biex tagħtih il-flus kollha li kellha fil-cash register. Il-filmati juru wkoll li l-ħallil jieħu l-flus mill-cash register u jaħrab minn fuq il-post. Fil-ħin tas-serqa fil-ħanut kien hemm xi persuni oħra, iżda b'xorti tajba ħadd minnhom ma ndarab għalkemm il-kaxxiera kellha qata kbira fuqha. Il-Pulizija żiedet tgħid li waqt li kienu għaddejjin l-investigazzjonijiet dwar din is-serqa għall-ħabta tad-disa mara ta' 35 sena minn raħal ġdid marret l-asta tal-imsida u rrappurtat li għall-ħabta tas-7:09 ta' filgħodu waqfuha żewġt irġiel mgħammda fl-istess triq u ppruvaw jisirqulha l-handbag. Mill-istariġ tal-Pulizija ħareġ li waqt li l-vittma bdiet tgħajjat tal-għajnuna wieħed mill-aggressuri beda jtieha f'wiċċha. Kien hawn li b'mod strumentali intervjeniet persuna li kienet fil-viċinanzi biex l-aggressuri ħarbu minn fuq il-post wara li din marret tajn lill-vittma. Il-Pulizija qalet li għalkemm ma nsteraq xejn il-vittma marret tal-kura fiċ-ċentru tas-saħħa minħabba l-ġrieħi li ġarbet f'wiċċha. L-investigazzjonijiet dwar dawn iż-żewġ serqiet għadhom għaddejjin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.